Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqaf core team fih dan il-Partit Nazzjonalista sabiex mill-aktar fis tiġi organizzata konferenza nazzjonali dwar it-tibdil fil-klima. Dan bilan li din il-materja tant importanti għal-futur tagħna titqiegħed fuq l-aġenda nazzjonali. Dan l-iżvilupp seħħ wara r-rapport li ħareġ mill-Bord Intergovernattiv dwar it-tibdil fil-klima, rapport li juri li hemm bżonn li tittieħed azzjoni mill-aktar fis. Brabta ma' din it-tema tkellem ukoll il-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus meta matul il-jum tat-tlieta il-Partit Nazzjonalista ppreżenta l-inizjattiva li qed tittieħed dwar l-emerġenza klimatika. Aħna nagħmlu sejħa ninaqdu ma' sejħa tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Bernard Grech li għadu kif għaqad core team biex issir konferenza nazzjonali ħalli l-Maltin jaffrontaw din l-isfida flimkien. Il-President tal-MZPN Gabriel Mikallef minnaħa tiegħu saħaq fuq l-importanza li nieħdu ħsieb pajjiżna bl-aħjar mod sabiex dan ikun jista' jitgawda mill-ġenerazzjonijiet ta' warajna. Iż-żgħażagħ Maltin Wawċin għandhom ħolma illi l-pajjiż li writna minn ġenerazzjonijiet ta' qabilna mhux biss nieħdu ħsiebu iżda nħalluh tal-imod illi l-ġenerazzjonijiet ta' warajna igawduh. Gabriel Mikallef saħaq ukoll li l-MZPN se jiġbor flimkien lil laqdiet taż-żagħżagħ kollha f'diskussjoni nazzjonali dwar kif iridu nilqgħu u niġġieldu kontra t-tibdil fil-klima sabiex jiġu ppreżentati proposti fih dan il-konferenza nazzjonali li se jorganizza l-Partit Nazzjonalista fil-ġimgħat li ġejjin. Il-kandidata l-elezzjoni ġenerali Bernice Bonello minnaħa tagħha saħqet li huwa importanti li l-Gvern ikollu pjan sabiex ikun jista' jindirizza din il-kwistjoni, pjan li sfortunatament dan il-Gvern m'għandux. Il-Gvern huwa importanti li jgħin il-Kunsill Lokali, jgħin ukoll laqdiet oħra li qed jgħinu f'dan l-ambjent. U għalhekk huwa importanti li l-Gvern jagħtina pjan ta' x'irid jagħmel fejn jidħol l-ambjent. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-ambjent Robert Kutajjar tkellem fuq diversi proposti li għandu l-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur. Aħna se ikonna numru ta' proposti illi fil-konferenza nazzjonali illi ħabbar il-kap tal-partit sa nkunu qegħdin impoġġuhom ukoll għad-dispożizzjoni tal-pubbliku, tal-NGOs, tal-kunsilli lokali, tal-poplu Malti kollu wawċi tal-idea tajba biex nieħdu l-aħjar deċiżjonijiet anke mill-oppożizzjoni biex iva jekk hemm il-darba l-Gvern ma jkunx lest jattwa dawn il-deċiżjoni is-suġġerimenti il-proposti tagħna allura impoġġu dawn l-għażliet quddiem il-poplu Malti biex fil-mument tal-prova l-poplu jkun jista' jagħżel u jiddeċiedi wkoll dwar il-futur tiegħu anke fil-qasam ambjentali. Huwa semma wkoll kif il-Gvern qed jiġi jaqgħu jqum meta jaqla s-siġar bla doċċ, xi ħaġa li qed tiġri f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex, dan apparti il-fatt li l-Gvern qed ifalli fil-miri ambjentali li fassal.